Għalkemm Gvern nazzjonalista kien wiegħed li l-proċess tat-tiġdid tal-Karta tal-Identità kellu jitlesta sa Ġunju tal-2010, it-tkaxkir tas-saqajn mill-amministrazzjoni preċedenti ma nqas. Wara bosta snin ta' stennija nhar l-Erbgħa li ġej se jibda l-proċess biex tinħareġ l-ID card, il-Karta tal-Identità l-ġdida. Barra minn hekk il-Gvern irnexxielu jsalva wkoll 7 miljun euro fondi Ewropej ivvotati għal dan il-proġett. Il-pjan għat-tiġdid tal-Karta tal-Identità ilu jsir mill-2004 u madwar 4 snin ilu twaqqaf anke Project Review Board, kompost minn għadd kbir ta' membri biex jiffoka fuq il-problema. Iżda fl-instabilità politika li kien għaddej minna Gvern nazzjonalista ma kienx possibbli li jinstab mezz kif dan il-pjan ta' tiġdid tal-Karta tal-Identità jibda jitħaddem. Għalhekk tpoġġew fir-riskju wkoll 7 miljun euro fondi Ewropej ivvotati għal dan il-għan. F'April tas-sena l-oħra f'seduta parlamentari il-Ministru Manuel Mallija tkellem dwar is-sitwazzjoni kaotika tal-ID li sab u kien marraf li s-sistema preżenti b'teknoloġija ta' aktar minn 20 sena ilu kienet aħjar minn dik kuntrattata fl-2010 bla ebda konsultazzjoni. Fuq insistenza tal-Ministru nnifsu twaqfet task force ta' 5 persuni mmexxija minn Dr. Godwin Grima u wara ftit xhur tħejja l-pjan biex il-proċess tat-tiġdid tal-ID jibda u jitlesta fi żmien stipulat biex ikunu salvati wkoll il-fondi Ewropej. Minna l-Erbgħa se jibdew jinħarġu l-ID cards il-ġodda għal persuni li jixtiequ jwettqu bdil fit-tarif fuq il-Karta tal-Identità bħal bdil tal-indirizz tas-sess tal-istat kif ukoll għal dawk li se japplikaw għall-Karta tal-Identità għall-ewwel darba. It-task force ħejjiet pjan ukoll biex fil-futur qrib jibda jsir it-tiġdid tal-Karti tal-Identità madwar Malta u Għawdex biex ikun hemm l-inqas inkonvenjenza għall-pubbliku. Il-karti l-ġodda tal-Identità se jkunu elettroniċi. Dan billi fuq wara se jkun hemm ċippa li permezz tagħha se jkun hemm livell ta' sigurtà kif ukoll se sservi ta' ċavetta fl-aċċess għas servizzi governattivi u tarif ieħor. Kull min hu eleġibbli li jagħmel ID card irid imur jiġbor l-applikazzjoni minn Gettered House bla tal-bajda fl-uffiċċju l-ġdid tal-ID cards jew inkella juża sit elettroniku li twaqqaf apposta.